Senjuri, nsemmilkom ġdid grazzi tal-li sibtu l-ħin tinaqdu magħna l-programm qribna. Ftit minuti kollox, 5 minuti ta' dan il-programm fejn niddedikaw ħsab biex naġġornawkom dwar dak kollu illi qiegħed jiġri madwarna. Fuħut mill-programmi fuq qribna tkellimna dwar l-attitudni deplorabbli l-atteġġament in-narrattiva illi qed jaddotta Carola Kurina, deputat nazzjonalista illi mhux biss fil-konfront tal-gvern fejn ma jurix biss kritika kostruttiva, għaliex kritika kostruttiva ftit li xejn juri iżda iktar attakki biex jimmina ħidmet il-gvern. Però mhux biss lejn il-gvern tkellimna wkoll dwar il-konfront illi kellu d-disrispett illi wera fil-konfront tas-sedja, fil-konfront tal-President, tal-Kamra, tal-Rappreżentanti, fil-konfront tal-Speaker. Naturalment aħna wkoll li Carola Kurina l-lum ġurnata nistgħu nsejħulu bħala l-kap de facto tal-Partit Nazzjonalista għaliex hu qiegħed jiddetta n-narrattiva tal-Partit Nazzjonalista stess. U l-kap tal-Oppożizzjoni f'dan kollu qiegħed jiġbed l-istess ħabel jew inkella qiegħed jirkeb fuq il-karru tan-narrattiva li qed jaddotta Carola Kurina. Però nitkellmu wkoll dwar il-fazzjonijiet li jeżistu fih dan il-Partit Nazzjonalista. Hawnhekk se nagħmlu referenza llum għal Alex Borg, deputat nazzjonalista illi pubblikament saħaq li ma qabilx mal-attitudni li adotta Carola Kurina fil-konfront tal-Speaker. Tant kemm hekk tal-li ċempel lill-Speaker u talbu apoloġija dwar dak illi seħ. Naturalment l-apoloġija ma ġietx min-naħa ta' Carola Kurina għaliex rajna wkoll mill-filmati u li rejnilkom li meta talab biex jiskuża ruħu baqa' jżomm ma' kelmtu minkejja l-attitudni dispreċċattiva li wara fil-konfront tal-Speaker. Aħna kif nagħmlu dejjem ma nitkellmux biss aħna, ma nitkellimx biss jien jew inkella Nolin, iżda nurukom fatwalment dwar dak li qegħdin niddiskutu. Min-naħa tiegħu Nolin ser ikun qiegħed jurikom filmati u anke dwar dak x'intqal min-naħa ta' Alex Borg li tkompli turi minn jum għal jum il-qasma li għadha teżisti fil-Partit Nazzjonalista. Wieħed jgħid mod u liħor jgħid mod ieħor. Li t-leminija ma tafx x'inhi tagħmel, li t-xellugija. Ħansegwu dak illi ħejja għalina Nolin u mbagħad neħdu flimkien u nikkonkludu il-programm qribna. Nsegwu flimkien. Jidher li d-deputat nazzjonalista Alex Borg huwa wieħed minn dawk id-deputati tal-Oppożizzjoni illi ma jaqblux assolutament mal-aġir deplorabbli ta' Carola Kurina. Id-deputat nazzjonalista Alex Borg saħaq li wara s-solidarjetà tiegħu mal-Speaker tal-Parlament, Angelo Farrugia. ċempit l-Angelo u skużajt ruħi. Qedlu skużani li forsi fil-Parlament iż-żewġ naħata ġixxiena b'dal mod u dak il-ħin faqa jibki. Għaliex ħassu maġġa wkoll. Iżda minkejja din id-dikjarazzjoni, Alex Borg xorta waħda għażel illi joħroġ flimkien ma' sħabu mill-Parlament u meta ġie mistoqsi dwar dan fiżibilment skomdu weġibna hekk. Onorevoli Borg, inti ddikjarajt illi trid turi solidarjetà mal-Speaker, ma ħriġt mill-Parlament. Konna ċari. Imma żomm, għax mill-kliem għal-fatti jgħidu li hemm baħar jikkumbatti. Araw di. La solidarjetà bil-kliem biss mhux bil-fatti. Solidarjetà rajt mal-Speaker diġà. Wetta pubblikament, imma ma jfissir. Allura x'ma tivvutax? Ma jfissir, jekk hija mozzjoni antidemokratika. Rajtu għamma l-iskumdità. Mill-lieder Carola Kurina qed ikompli jiddetta lil grupp parlamentari nazzjonalista u għalkemm hemm xi deputati li ma jaqblu xejn mal-aġir tiegħu għadhom ma sabux l-rieda u lanqas il-kuraġġ li jifqulu. Imma minflok fil-mument tal-prova biex ma jweġġawx ukoll l-aspirazzjonijiet tagħhom ikollhom ibaxxu rashom. Jena hawnhekk inkompli ma' Nolin u bħal dejjem aħna nħallu fidejkom sabiex intom taslu għal ġudizzju aħħari tagħkom u tarblu dawn l-istess fatti li nkunu għaddejnielkom huwa vera u fejn tiegħu jien intijulu lil Alex Borg għaliex ċempel lill-Speaker u talab apoloġija, però mbagħad meta ġejna biex niddiskutu l-istess mozzjoni li ressaq il-Gvern minħabba l-attitudni li kien hemm fil-konfront tal-Speaker, xorta waħda Alex Borg għażel li joħroġ mal-kumplament tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista. Joħroġ mill-Parlament u ma jiddiskutix dak li kellu jiddiskuti, attitudni li issa rajna konsistentament li żgur qiegħed jaddotta l-istess fazzjoni tal-Partit Nazzjonalista, l-fazzjoni ddettata minn Carola Kurina, iżda dak li jgħid Carola Kurina qiegħed jimxi. Għaliex il-Grupp Parlamentari Nazzjonalista kollu ħareġ. Ġifri minkejja li Alex Borg talab l-apoloġija lill-Speaker xorta waħda inaqqat mal-istess Grupp Parlamentari Nazzjonalista li meta ġiena biex niddiskutu dan kollu telaq il-barra. Aħna bħal dejjem nħallu fidejkom biex taslu intom mbagħad għall-ġudizzju tagħkom. Intant sinjuri, grazzi mill-ġdid talli naqgħattu magħna l-programm qribna, nfakkarkom tibqgħu issegwu l-Istazzjon 1 minn hawn ftit minuti oħra nagħtu bidu għall-aħbarijiet tal-issa. Grazzi u nsellmilkom.